Aħna poplu ġenerus. Imma ħafna drabi aħna judgmental. Nagħmlu ħafna ġudizzji u nagħmlu ħafna labels. U labels iweġġgħu in-nies. U labels ma jħollunix inħobbu kif suppost. U allura dak il-slogan mhux qed nieħdu biss jien għall-gradwati imma qed nieħdu wkoll bħala l-messaġġ għalina il-membri tas-soċjetà hemm barra bil-mod ta' kif irridu ngħinu fl-aftercare li qed toffri l-Caritas. Caritas qed tagħmel biċċa xogħol kbira li tkompli tkun hemm u tkompli tkun ta' spalla għal min jista' jkollu bżonna. Imma mal-aftercare tal-Caritas aħna bħala soċjetà fid-dmir li nagħtu din l-aftercare ukoll. Aftercare ta' mħabba li niftħu qalbna mhux nażlu għal min niftħu qalbna, imma rridu niftħu qalbna għal kulħadd, u speċjalment għal dawn ħutna li llum qed jiggradwaw u li se jerġgħu joħorġu hemm barra u jiffaċċjaw l-isfidi. U allura is-soċjetà tagħna trid tkun sensittiva u trid tkun sapportiva, tagħti l-appoġġ u tagħti s-solidarjetà. Ħankompli fuq l-aftercare tal-Caritas. Mal-aftercare li tagħti l-Caritas kull membru tas-soċjetà tagħna fid-dmir li naqdu l-isforzi tagħna. U fil-waqt li ninaqat mal-ringrazzjamenti li għamel anka Monsignor Arċisqof u Leonid għas-sapport qawwi li hemm mill-awtoritajiet tagħna għall-Caritas. Imma rridu nkomplu ntejbu dak is-sapport. Rridu nkomplu ntejbu dak is-sapport f'affarijiet mill-iktar bażiċi. Smajna l-Head of Family jekk Ministera żball tajt l-issues li uħud mill-gradwati speċjalment in-nisa ikollhom anka fejn tidħol kwistjoni ta' shelter. Il-ħtieġa li jkunu jistgħu jibdew triqithom billi wkoll ikollhom fejn jgħixu b'mod diċenti huma u l-familja tagħhom. Uħud minnhom ikollhom dawn id-diffikultajiet u ma jkunux laqqas jistgħu jifilħu għal biżijiet finanzjarji u allura dak is-sapport dik hija parti mill-aftercare li rridu nagħtu nkomplu nagħtu bħala stat. Għalhekk l-aftercare tal-Caritas waħedha tagħmel ħafna ġid imma għandna bżonn nissapportaw il-Caritas fl-aftercare services billi nassiguraw li bħala membri tas-soċjetà inħobbu nagħtu s-solidarjetà billi nkunu sensittivi u nifhmu li rridu nkunu solidari ħalli nagħtu dik l-ispalla li hemm bżonn. Flimkien imbagħad ma' servizzi oħra li hemm bżonn. Hemm ukoll l-ixxu tax-xogħol. U Fabrizio tkellem bl-aktar mod ċar. Ma tkellimx għalih, tkellem għal sħabu, għal dawk li tkun diffiċli biex jerġgħu jsibu x-xogħol. U għaw irrid nagħmel parentesi u ngħid grazzi mill-qalb lil dawk l-employers għaliex naf ħafna minnhom jiena li jagħtu ċans li mhumiex judgmental, għandhom qalbhom miftuħa, ġenerużi u qed għażlu l-imħabba dawn. Għażlu l-imħabba billi jiftħu qalbhom għal ħaddieħor jagħtu ċans u nħeġġeġ l-employers kollha Maltin biex jiftħu qalbhom kollha kemm huma ħalli nagħtu ċans lil dawħudna gradwati biex kollha jkollhom l-opportunità tax-xogħol. Għax ix-xogħol jagħti d-dinjità, ix-xogħol jagħtik skop, ix-xogħol jagħtik ħajja. U l-aħħar punt li xtaqt insemmi bħala wkoll parti nqisu bħala parti mill-aftercare. Fil-waqt li nirringrazzjaw l-Alla saru ħafna tibdiliet fil-rati tagħna kif nittrattaw Leon itsemma il-liġi 4 snin ilu li llum inftaħna għal mod ta' kif inħarsu lej persuni li jiżolqu minħabba l-vizzju, irrid nagħmel appell. Il-kwistjoni tad-dewmien. Ħafna drabi wadbu l-onus kollu fuq l-qrati tagħna. Mhix qed ngħid li m'għandniex ma fadalx x'isir biex il-qrati tagħna jkunu iktar expedient fil-mod ta' kif nittrattaw il-kawżi.
imma wkoll hemm fattur ieħor li ħafna drabi ma nindunawx. U nagħmel appellaw. Nagħmel appell lil dawk l-avukati li jużaw l-istrateġija tad-dewmien għal raġunijiet li jistgħu jkunu diversi. Jekk joġobkom. Min għandu l-każijiet irid ifittex jeħles minnu. Għaliex il-healing process jiġi mxekkel. Ir-riabilitazzjoni tiġi mxekkla. Speċjalment imbagħad dawk li jkunu rnexxielhom b'suċċess. Li jagħmlu l-programm, jerġgħu jingħaqdu mal-familji tagħhom. Jerġgħu jingħaqdu fis-soċjetà. Jerġgħu jsibu saqajhom. Jażlu l-ħajja tas-sew u jażlu li jħobbu. U allura hemm bżonn li hawnhekk ukoll li konna s-support lill-aftercare tal-Caritas biex dak l-investiment li l-Caritas qed tagħmel f'dawn ħutna jista' jkollu l-outcomes, ir-riżultati kollha mixtieqa. Ta' żgħażagħ ta' irġiel u nisa li jistgħu jerġgħu jmorru lura fis-soċjetà moħħhom mistrieħ li jistgħu jkomplu mixjin il quddiem. Ukoll forsi rridu nikkonsidraw li min ikun wasal b'dan il-mod fil għamel il-programm, dak is-sagrifiċċji kollha, tluħu nżul. Smajna min jgħidha fommu, tluħu nżul. Għax il-programm mhux faċli, laqqas. Rridu anke meta niġu quddiem il-ġustizzja. Forsi rridu nikkonsidraw anke l-liġijiet tagħna f'dal-kuntest. Li min ikun għamel is-sagrifiċċju jkun premjat. Premjat rikonoxximent li qed narfu li sar is-sagrifiċċju li l-konsegwenza ġarra anka b'ħafna sagrifiċċji u li allura mbagħad rridu ngħinu ħalli dik il-mixja, dak il-vjaġġ ikun jista' jitkompla u jitkompla mingħajr forsi skossi żejda ħalli dak li jkun ma jaqtax qalbu. Irrid nagħlaq billi ngħid grazzi lill-Caritas. Grazzi Dun Victor kif jafu kien is-saleta tiegħi, tal-viżjoni tiegħek. Grazzi lill-Knisja li għarfet din il-viżjoni. Grazzi Leonid li inti qed tkompli tmexxi l-legat flimkien ma' Antni u t-tim ta' ħaddiema ġewwa l-Caritas. Grazzi lil dawk il-ġenituri li ma qatawx qalbhom minn uliedhom imma komplew ifittxu jisibu s-support sakemm waslu li liedhom fuq il-bibien fuq l-atibi tal-Caritas. Grazzi lilkom eżiż gradwati li lilna qed tagħtuna eżempju. L-eżempju tagħkom jien qed nifhem li fil-ħajja l-isfidi insibuhom imma rridu nkunu determinati. Rridu nemmnu, rridu nafdaw, rridu nfittxu l-għajnuna. Rridu nażlu il-ħajja. U rridu nażlu fuq kollox l-imħabba. Nirringrazzjakom.